Il-kelliem għall-Finanzi Nazzjonalista Adrian Delija konferma li l-Partit Nazzjonalista għal sena oħra reġa' m'għamilx pre-budget document. Għal dan ma' ġurnalista One News quddiem il-Parlament propju ftit qabel ma jiġi preżentat il-budget għall-2026. Issa li inti kelliem għall-finanzi pratikament anka il-persuna fil-Partit Nazzjonalista li tmiss l-iktar li tmiss mal-budget. Ħad tkun qed tippreżentaw wieħed din is-sena? Le, maħniex ħa nippreżentaw pre-budget document. Fil-fatt din hija t-tielet sena li l-Partit Nazzjonalista mhux se joħroġ pre-budget document. Kif is-sena li għaddiet dan id-dokument waqt li Graham Bencini kien il-kelliem għall-finanzi ġie żvelat mill-Partit Laburista wara li prova jżommu fil-moħħbi. Sa dan it-tant sena qabel jiġifieri fl-2023 flok pre-budget document il-Partit Nazzjonalista għamel 4 slides u fl-2022 ħareġ dokument ieħor mimli-żbalji li wkoll ġie skreditat mill-medja indipendenti. U din is-sena l-iskuża hija li d-deputat nazzjonalista Adrian Delija ma kellux ċans jagħmel pre-budget document għaliex ilu biss ftit żmien fil-kariga. Dan minkejja li suppost il-ħidma għal dokument bi proposti għal budget tibda minn xhur qabel. Jieni li biss ftit ġranet issa f'din il-kariga. Intant id-deputati sħabu nazzjonalisti ma kinux jafu b'din id-deċiżjoni għaliex fl-aħħar jiem ħafna minnhom qalu li ma jafux jekk hux se jkun qed joħroġ pre-budget document u qalu li One News għandu jistenna u jara x'se jiġri. Se tagħmluh il-pre-budget document? Mela. Ħajkun hemm pre-budget document? Jiena ma minix involut fil-pre-budget document u ma nistax nikkonfermalek waqas le. Nsellim lek onorevoli, din is-sena l-Partit Nazzjonalista ħajkun qed joħroġ pre-budget document? Ma nistax inwiġbek, għadni ma nafx. Issa stenna u tara u jkollok ir-risposta. Ma tantx tista' nistenna x'il-ġimgħa d-dieħla ħajkun da. Allura ma tantx fadallek veru x'tistenna. Inti eletta mill-poplu, ħadd tkun qed toħroġ pre-budget document.